l-elezzjoni jambab. No comments. No comments. Min temnu l-Simon jew l-Delija? L-elezzjoni jambab. Ma nafux. Min temnu l-Simon jew l-Delija? Xej, dabba rasek. L-edukazzjoni tinsaqsi. Ejwa, jena kelmek hekk. Nista' kelmek hekk. Ħat ippreżentom xi l-allegazzjonijiet li tagħmel Defni? Taħseb l-elezzjoni mbabsa? Mux imbabsa, li mux kussjoni ta' mbabsa. Ma Simon Merċi għaf Frank Portelli u Rodri Karwan hekk allegaw, taħseb l-imbabsa? Allegazzjoni jisiru kemm iridu, però mux kussjoni ta' mbabsa, kussjoni sa' li l-affarijiet setaw saru aħjar. Kif setaw saru aħjar? Setaw saru ħafna affarijiet. Tajjeb? Per eżempju, illi ma kellux jissejjaħ amministrativ bi press release waqt li għaddejja l-votazzjoni. Naħseb li dakka kien żball. Tajjeb li tissejjaħ laqa tal-amministrativ meta il-proċess tal-elezzjoni diġà beda ma kienx sewwa u żball. Intemmen. Segretarju tal-Kunsill għalli ma kienx jaf. Ma nafx minn sejħla. Taħseb li l-elezzjoni hija mbabsa? Għana jillek mandiġ ħafna kommenti x'namel hawnhekk għandna elezzjoni għaddejja elezzjoni kif sar kull darba u naħseb li għandna l-istess mod kif dejjem sar f'elezzjonijiet bħal qabel. Inti lil min temmen lil Simon jew lil Delija? Grazzi ħafna. Lil min temmen? Ma għandix iktar kommenti x'namel, grazzi. Taħseb li Delija onest? Ħafna. Lil min temmen? Dr. Delija, x'eżitu qed tara li joħroġ minn din il-laqa? M'għandix idea għax ma nafx min talaba l-laqa, ma nafx dwar xiex u minix ċert x'awtorità għandha din il-laqa li tagħmel. M'għandekx idea li brabta mal-allegazzjonijiet li qed isiru fil-konfront tiegħek u l-kandidatura tiegħek? Jidher li f'parti mill-medja kien hemm miktub fuq il-kandidati kollha. Mbagħad issemmejt jien, mbagħad qalu le mhux biex jaraw fuqi jew sajġi fuqi imma fuq il-kandidati kollha. Ġifieri jiena ċertezza m'għandix, la intlabt jien biex imur, la ġejt mistieden, ġifieri. L-elezzjoni mbabsa? M'għandix kommenti ta' Mbabsa l-elezzjoni? Dr. Fenek, taħseb li l-elezzjoni mbabsa? Le. Imma Frank Portelli u Simon Merċi hekk qed jgħidu. Issa jiena għandi laqa u ħammur għall-laqa. Mbagħad wara nagħtu l-kummenti naħseb hekk l-aħjar. Il-min temmen? Issa jieħda l-Kunsill meta tiġa bdiet l-elezzjoni. Huwa importanti li wieħed jiddiskuti dis-sitwazzjoni. Thank you very much. Min temmen lil Simon jew il-Delija?